Imħarsa għallum u għalġejjeni diversi binjiet u monumenti fiċ-ċimiterju tal-Addolorata permezz ta' proġett estensiv ta' restawr li beda miż-żewġ entraturi, simbolu tal-istil neogotiku tal-post, fejn apparti fuq il-ġebla saru interventi fuq il-ħadid fondut tar-rixtelli. Il-biċċiet in-nieqsin ħadna forom minn fuq l-istess rixtellu u fonderija li taħdem il-ħadid fondut barra minn Malta ħdimna il-biċċiet biex hekk erġajna integrajnihom mal-kumplament tar-rixtellu biex bekk erġajna rriprestirajna id-dera tiegħu. Restawrati wkoll iż-żewġ binjiet fuq kull naħa ta' kif tidħol fiċ-ċimiterju minn naħa ta' Raħal Ġdid, iċ-Chaplain's House u l-bini amministrattiv. Għaddew mill-istess proċess l-Arcade of Tablets, kappella privata li ġiet imħollija lill-Gvern, ġibja żgħira u tarax li wassal dritt tal-kappella prinċipali. Il-qofol tal-proġett kienet il-kappella b'interventi tista' tgħid f'kull parti tal-binja mill-ġebla sal-arloġġ li issa reġa' qiegħed jaħdem u jdoq. Ta' sfida partikulari is-saqaf, struttura tal-injam b'żewġ soqfa bi spazju sostanzjali bejniethom tant li tista' tidħol fih. L-injam tas-saqaf li jidher minn barra huwa miksi bi pjanċi ta' żingu. Saqaf ta' żingu huwa interessanti għax maħdum magħtu manjera li jħalli il-metall jespandi u jerġa' mbagħad jiċkien skont it-temperatura ta' matul il-ġurnata bażikament. Allura letteralment waħda tislajdja fuq l-oħra b'mod maniera li lajta jara r-riħ u laqqas jidħol l-ilma. Fil-fatt matul is-snin illi kien ġara kien saru interventi li ma kinux sensittivi għal dan il-moviment u billi invitaw prattikament ħafna partijiet minn dan is-saqaf biex iżommuh ma jtirx bir-riħ u minħabba fek ġarrab ħafna ħsarat. Aħna rġajna riversjajna dan kollu. Is-saqaf li jidher minn ġewwa tal-kappella huwa fals u miksi b'ornamenti tal-ġibs. Il-proġett kollu sar taħt is-sorveljanza tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Il-manager tal-proġett, Clifford Farrugia, qal li l-Fondazzjoni assigurat li x-xogħol jimxi skont il-pjan u jitlesta fi żmien stipulat. Prattikament l-investiment kien ta' 6 miljuni u kienu kollha fondi nazzjonali biex jirrestawrat dan il-kumpless. U fuq kemm snin kien mifrux dan ix-xogħol? 5 snin. Is-Sur Farrugia żied jgħid li hawnhekk il-Fondazzjoni qed tissorvelja t-tmiem tax-xogħlijiet fuq l-estensjoni taċ-ċimiterju bil-bini ta' aktar oqbra. Ir-restawr ġie inawgurat mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela fil-preżenza tal-Arċisqof Charles Cicluna li raddew ħajr lill ħaddiema kollha involuti fil-ħarsien ta' dan il-patrimonju.